Il-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Adrian Delija qatt mhu se jkun favur l-abort, tkun xi tkun iċ-ċirkostanza. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista fil-laqgħa ġenerali tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista li fiha ferħilhom tal-pożizzjoni li ħa l-istess moviment dwar il-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf fil-liġi tal-vjolenza domestika. Din il-mozzjoni titlob kemm li tiġi mħarsa t-tarbija sa mill-konċepiment anki f'każi ta' vjolenza domestika u li jħraxu l-pieni fuq kwalunkwe vjolenza. Dan jineleb b'aktar għarfien fuq relazzjoni b'saħħitha bejn il-koppji miż-żewġa u dawk mhumiex. Delija fakkar kif daħħal il-portafol tal-abbord fix-Shadow Cabinet wara li lura fis-sajf kien bassar kif l-aġenda tal-Gvern kienet se tissokta biex tnawwar il-morali tal-pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista ma kellux oġġezzjonijiet għal kif ġiet irratifikata il-Konvenzjoni ta' Istanbul, iżda l-menta bil-qawwa l-mod kif il-Ministru Helena Dalli neħħit ir-referenza tat-tarbija tal-ġuf minħabba referenza għalihom bil-kelma discendent li margument renda b'mod assurd mill-Avukat Ġenerali fejn ta' raġun li l-argument imressaq mill-Partit Nazzjonalista. Leħen il-mara għandu jinfiltra fl-istrutturi kollha tal-partit u l-kap tal-Partit Nazzjonalista jrid li l-vuċi tagħhom tinstema' f'kull ħaġa li tikkonċernhom. Meta n-nisa jwasslu l-ħsieb distint tagħhom minn tar-raġel dawn jagħtu ħajja ġdida lill-partit b'mod parteċipattiv dirett. Deli jappella l-kuraġġ tagħhom f'dan ir-rigward biex il-partit jistana bl-idejat. Il-Partit Nazzjonalista kapaċi joffri alternattiva amministrattiva lil pajjiż u jrid juri dan lil poplu sabiex ikun lest jafdaw il-vot tagħhom lil partit. Il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista jrid jinfiltra kull qasam tal-ħajja mid-djar u l-kċejjen sal-każini u t-toroq tagħna. Fil-bidu tal-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista rat ħajr lill-President tal-Moviment Nisa tal-Partit Nazzjonalista Barbara Buttigieg tal-ħidma sfiqa fih dan il-partit. Irringrazzjat lill-membri kollha tal-MNPN tal-kooperazzjoni u awgurat kull suċċess fil-ħidma tal-Kumitat il-ġdid.